Jiena Toni Sant nilqakom għal edizzjoni speċjali ta' Mużika Ieħor għal-Milied ta' l-2024. Illum se nisimgħu minn the JoyGivers, Kantera, Karm Debattista, Rita, diversi kantanti oħra u The New Victorians. Imma biex nibdew illum għandna din minn SterjoTipi. Tintilef siġra tal-Milied biex tinsa dawk id-batijiet. Tintilef siġra tal-Milied kun inti d-dawl fit-tlamijiet. Għal-qamar ta' kull fil-għaxija isib ħdejħ stilla qed tistennih. It-tfal żgħar f'nofs ta' lejl stennew rigal kull wieħed minn għand ix-xieħ. Stennew rigal, stennew rigal bħal bambin żgħir f'Betlehem jistenna li fl-aħħar isib il-mistrieħ. Is-soldat li jixtieq jiġi lura u jasal id-dar qawwi u sħiħ. Tintilef siġra tal-Milied biex tinsa dawk id-batijiet. Tintilef siġra tal-Milied kun inti d-dawl fit-tlamijiet. Prinċipju ħaj, prinċipju ħaj, prinċipju ħaj. Tintilef siġra tal-Milied biex tinsa dawn id-batijiet. Tintilef siġra tal-Milied kun inti d-dawl fit-tlamijiet. Tintilef siġra tal-Milied biex tinsa dawn Tintilef siġra tal-Milied. Tintilef siġra kien nixtieq li jieqaf il-ġlied u ngawdu tal-Milied. Is-Siġra tal-Milied tal-SterjoTipi tlaqqana għall-edizzjoni speċjali għall-Milied tal-2024 ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Aħna ilna niltaqgħu issa 19 il-Milied fil-verità permezz ta' Mużika Ieħor, però issa anka fuq Campus 103.7 bdejna f'din is-sena fl-2024 u anka għandna nkomplu. U l-edizzjoni li jmiss tkun anke speċjali b'mod differenti għax hija is-700 edizzjoni, llum 699. Imma ħankomplu għax hija mimlija b'siltiet li huma jew tal-Milied jew għandhom xi rabta oħra mal-Milied u ma kollha ġodda ir-recordings illi għandna f'din is-sija llum. U wara dik tal-SterjoTipi is-Siġra tal-Milied ngħaddu mill-ewwel għal JoyGivers tagħhom jisimha Illum u Dejjem f'kull Milied. Illum u dejjem f'kull milied, il-paċi f'qalbna minn ta' smewit. Illum u dejjem f'kull milied. Kull meta
ħallisnu l-kelma milied jixelu b'ferħ li jibqa l-irħula u l-bliet. Il-feħta ġewwa qlubna jintwera bit-tieżin, bambin f'maxtura sikta nittaxqu biħenjin. Illum u dejjem u f'kull milied il-paċi f'qalbna minn tasmewit. Illum u dejjem u f'kull milied noħolmu dinja mingħajr firdiet, mingħajr gwerer, mingħajr ġlied. Illum u dejjem u f'kull milied, illum u dejjem u f'kull milied. Ta' żmien li fih ninbidlu u nsiru anġli sbieħ, inxerdu klim ta' paċi madwar l-erba' tirjieħ. Ninbidlu f'kawkba tiddi u nuru l-modijiet li waslu għall-imħabba li teqret il-firdiet. Illum u dejjem u f'kull milied il-paċi f'qalbna minn tasmewit. Illum u dejjem u f'kull milied noħolmu dinja mingħajr firdiet, mingħajr gwerer, mingħajr ġlied. Illum u dejjem u f'kull milied, illum u dejjem u f'kull milied. Illum u dejjem f'kull milied minant The JoyGivers għal-milied ta' l-2024. Kanzunetti ħarġu kwantità iktar mis-soltu ikolli ngħid bħala kwantità. Kwalità hija storja differenti, hija varjabbli ikolli ngħid, imma dak inħallih għalikom biex tiddeċiedu u għaż-żmien ukoll, għax iż-żmien huwa x'jiddetermina jekk l-għanijiet ġodda tal-milied jerġgħu xibqgħu jindaqqu fis-snin li ġejjin, jew inkella jekk jieħdux posthom oħrajn sew ġodda jew inkella interpretazzjonijiet ta' kanzunetti stabbiliti diġà għal żmien il-milied. Oħra ġdida minant il-Kantera tagħhom jisimha Milied Għalina. Tuna dal-milied it-tradizzjonijiet biss ma nħallu barra xejn, nibbukjaw li kliet u nsajru il-ħlewiet u għal Siġra nar ma' tnejn. Dekorazzjonijiet firħula u l-bliet, il-presepi ssib għal-beħ, flus ġamajna ftit għax rigal kulħadd irid dan l-ispirtu tal-milied. Id-djar nżejnu bid-dwarżar imlewnin, żmien ħlejju wisq-tfal jibbismu ferħanin. Tfuna dal-milied it-tradizzjonijiet ħagħdu flimkien fis-slieb.
tradizzjonijiet ħangħadu flimkien fis-slim. Issa naħsmu ftit għal dak bil-bżonnijiet, żgur mhux faċli tibqa' għaddej. Nejnu dal-milied naqsmu magħhom tagħna l-ġid, ħangħadu flimkien fis-slim. Ħangħadu flimkien fis-slim. Ħangħadu flimkien fis-slim. Tuna dal-milied it-tradizzjonijiet ħangħadu flimkien fis-slim. Għalina mek minant il-Kantera waqt mużika ieħor flimkien miegħi Toni Sant għallum f'din l-edizzjoni speċjali għal-Milied tal-2024. Fakarkom li bħal dejjem il-poddati ta' mużika ieħor issibuhom permezz tal-website personali tiegħi fuq tonisant.com u tistgħu tmorru lura anke sal-2005 fejn kważi kull sena kellna xi ħaġa speċjali għal-Milied. L-ewwel tliet kanzunetti li smajna kienu tlieta li huma bil-Malti, imissa se ngħaddu għal tnejn illi huma bl-Ingliż. L-ewwel waħda mingħand Fada Karm Debattista tiegħu dis-sena jisimha Born for Us. Deepest night, and yet so bright. A lowly stable filled with light. It's the night when God's own Son comes with peace for everyone. Humble manger, cradle small, holds the King, the Lord of all. Angels sing in joyous cheer. Christ the Savior, Lord, is here. Born for us this holy night, comes the bearer of the light. Jesus, King of glory, promise kept of ancient story. Mary's son, grace to stay. Joseph's word, our life, our way. Hallelujah, let us sing with the angels to our King. Heaven's gift, heaven's child, love so tender, love so mild. All is well, yes, all is well. God with us, Emmanuel. Shepherds praise, the voices raised. Wise men kneel with hearts amazed. Star above, shine, oh shine, and guide us all to love the vine. Born for us this holy night, comes the bearer of the light. Jesus, King of glory, promise kept of ancient story. Mary's son, grace to stay. Joseph's word, our life, our way. Hallelujah, let us sing with the angels to our King. Hallelujah.
Jesus, King of glory, promise kept of ancient story. Mary's son, grace to stay. Joseph's word, our life, our way. Hallelujah, let us sing with the angels to our King. Born for Us mek mela minant Father Karm Debattista għal-Milied tal-2024. U Rita Paċu kol għanda kanzunetta bl-Inglis għal-festi tal-Milied ta' din is-sena ta' jisima All I Need. I don't want the noise the whole world's making. All this seems so wild to me. All this glitter makes my eyes go blind. Let me stay alone to see. Let me find love in a little flower that's put in front of me by a child who wants to give me something. Give me his everything. I don't need no other thing than love, like a bird who wants his nest. I don't really need the decorations, Christmas trees or all the rest. All I need is just a little love from you. Can you see that it's your heart I'm after, while you play with my lonely birthday, using me just to write cards to send and to have fun with another friend? Now you're looking at my image, you just say how cute you were. Can you see I'm waiting for you, just to know how much you care? Can't you see it's cold, so cold without your love? I was dreaming that in the midst of this emptiness, you would open the door to your heart with a smile on your face and say, do come in, come in. It's you I want this Christmas. I don't need no other thing than love, like a bird who wants his nest. I don't really need the decorations, Christmas trees or all the rest. All I need is just a little love from you, a little love from you. See that it's your heart I'm after. See that it's your heart I'm after. A little love from you. All I Need mek mela minant Rita Paċ għal-Milied tal-2024. Edin tisimaw mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant, jixxandar oriġinarjament fuq Campus 103.7, però hija wkoll sensiela ta' poddati li la għaddejja għal kważi 20 sena issa permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonisant.com.
Iż-żewġ siltiet illi għandi issa huma minn dak it-tip illi jinvolvu ħafna kantanti u l-ewwel waħda hija marbuta ma' ċelebrazzjonijiet tal-Milied illi jsiru fil-Rabat. Rabat, il-Belt tar-Rabat f'Malta, illi hemm anke jsibu bħala raħel, ma jiena naraħ iktar bħala belt ngħidilkom id-dritt. Diversi kantanti hawnhekk, Scerri, Nicole, Vella, Tristan, Alexia, Vella, Schembri, Daryl, Jaymes u Miguel, Bonello. Din hija Natalis Notabilis. Kif joqrob ix-xahar ta' Diċembru fit-toroq jibdew it-tiżjien. Tibda tilmaħ is-siġar ixelu wara twieqi ta' djar sbieħ Maltin. Kif jibda tempjur snin u frisk li juri li xitwa fil-qrib. Kif mal-knejjes li stila li jixxelu siġar kbar fil-pjazzes Maltin. Wasal da snin tal-Milied, pjazzes mixewra u nuri mżewqin. Nimxu fl-imkien ma' toroq rabtin, għal-riħa tal-ħelu għal-twieqi mżejjin taż-żambuljuta, konsjenti u xemat bir-riħa taż-żam tal-qastan mal-dwajn. Kulħadd jibissem għax dan l-isfaqsu. Natalis Notabilis tar-rabtin l-aqwa Wara ġiġ tar-armati l-bambini li fakruna x'qed niċċelebraw. Ma' kull jum li għaddi nintefħu li darbtejn insiru tfal. Dan iż-żmien sabiħ inkantawlu għanit sbieħ ħerġin minn ġol-qalb. Għax narfuh bħala tagħna l-Messija, it-tabib u l-ħabib ta' kull qalb. Wasal da snin tal-Milied, pjazzes mixewra u nuri mżewqin. Nimxu fl-imkien ma' toroq rabtin, għal-riħa tal-ħelu għal-twieqi mżejjin taż-żambuljuta, konsjenti u xemat bir-riħa taż-żam tal-qastan mal-dwajn. Kulħadd jibissem għax dan l-isfaqsu. Natalis Notabilis tar-rabtin l-aqwa F'dan is-suq minni volontiera tidilqal tar-rabtin ma' udit. Bħal til-kewba li darba id-dieta fuq dak l-għar uriet li twieled il-bambin. Wasal da snin tal-Milied, familji miġbura mal-mejda fl-imkien. Ħallu warajkom kull għax kull tewdin, ġo qalbkom isaltan il-bambin regali sbieħ li juru xemm fil-qalb. Ferbu tan-nies dan huwa il-Milied. Natalis Notabilis immorru fl-imkien. Natalis Notabilis l-aqwa suq tal-Milied. Il-koffi Natalis Notabilis. Natalis Notabilis hemmhekk hemm rabat mingħand Scerri, Nicole, Vella, Tristan, Alexia, Vella, Schembri, Daryl, Jaymes u Miguel, Bonello. U dawn it-tip ta' kanzunetti ikollhom idejat għalihom diversi nies. Per eżempju, waħda minn dawn din is-sena diversi kantanti hawn xi 25 kantant għandikun f'din li ġejja issa hija mingħand Kurt Anthony jisimha Maxtura Mnikkta. Smajt bit-tfal ħelwin f'istitut,
li min lub tajba ġi fornut. Mis-sorijiet sew stmati għal-kem ġew abbandonati. Kbar buħudi batu l-ġur u biex ħajkawdu platti fuq. Saqqom gerger imxenqin għaxilhom jibbatu għal tant snin. Smart biex ju eħidu f'darhom min jaf kemm hawn nisbħalhom. Imċaħda l-kemm nanniet għax il-bot minn neputi. Dal-karbit jidħu fost l-aniet, soċjetà li nsir x'inhu l-milied. Maxtura ftit Mnikkta, mill-ġen tal-ħajja msikta, għax il-kol ninsabu maġnin għal-qegħdin f'delliqa kontra l-ħin. Hemm maxtura ftit Mnikkta, mill-kien ġufa msikta, Għax donna mux tara fizmin li bil-valuri tal-għalwin. Smajt bom imsawta f'dara, inħbitu għatet ċara. Bikmet fiskiet li waħħax, episodju li f'moħħat naqax. Smajt nifstil t'imigrant, pajjiżna spiċċa ġi mill-fat. F'kultura ġdida u mitluf, ħalu nafu li hawn eluf. Smajt inhu marin l-isptar jistenna li jkun aħjar. Forsi gawdi lill-eżis, jurihom li jħobbhom laqir. dal-karbit jidħu fost l-aniet, soċjetà li nsir x'inhu l-milied. Maxtura ftit Mnikkta, mill-ġen tal-ħajja msikta, għax il-kol ninsabu maġnin għal-qegħdin f'delliqa kontra l-ħin. Hemm maxtura ftit Mnikkta, mill-kien ġufa msikta, għax donna mhux tara fizmin li bil-valuri tal-għalwin. Ibki maxtura ibki, semma l-biki kimi, għat issib għal twajba tmelsek, għat issib ruħ safja tħadnek. Ibki maxtura ibki, sfoga l-ibrar mistur, għat issib għal twajba tfistek, għat issib ruħ safja tmelsek. Mill-ġen tal-ħajja msikta, għax il-kol ninsabu maġnin għal-qegħdin f'delliqa kontra l-ħin. Hemm maxtura ftit
U bil-Maxtura Mnikkta b'dawk il-artisti varji hemmhekk bl-idea ta' Kurt Anthony kif għattilkom ġejna fit-tmiem ta' l-ewwel parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn smajna diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar għal-Milied ta' din is-sena l-2024. Fakarkom għal dejjem illi dettalji sibuhom permezz tal-website personali tiegħi fuq tonisant.com. U fit-tieni parti ma jistax jonqos illi inkomplu wkoll bit-tema tal-Milied, imma llum għandna wkoll kurzita, u l-kurzita għallum hija din. Li huma dawk id-diski tal-Milied minn Malta xi ftit differenti din is-sena. Zu Haus und wir beide träumen von unserer Zeit, wie's früher war. Der Schritt vom Haus, der Duft in den Räumen, wird zauberbereit wie jedes Jahr. Wir waren jung und sind es noch heut. Wir lieben das Leben, haben niemals bereut. Weihnacht zu Haus, ja Weihnacht zu Haus und wir beide träumen. Il-kurzita tal-lum hija dwar diski u recordings oħra maħruġa f'dawn il-ġranet li tal-anqas fil-fama tiegħi huma xi ftit differenti mill-oħrajn. Bdejna hawnhekk b'din il-kanzunetta maħruġa fuq it-tikketta tad-diski Cap Sounds bil-Ġermaniż iva smajtu sew mid-duo Bella Vista. Fil-waqt li f'Malta din l-istess kanzunetta fidejn Vella u Alexia Vella Schembri li anke smajnija tkanta qabel din il-kanzunetta hija interpretata din id-darba minn Fabrizio Faniello bl-Ingliż bħala Wish Every Day Could Be Like Christmas. Wish every day could be like Christmas. Let's make it last throughout the year. It's time to spread some warmth and cheer. Cherish love, joy and hope we all share. It goes for you, it goes for me, for everyone to be happy and free. Wish every day, I wish every day could be like Christmas. The warmth of season, love and care makes this time of year so rare. Beyond the presents and songs we share, Merry Christmas for you and me. Wish every day could be like Christmas. Let's make it last throughout the year. It's time to spread some warmth and cheer. Cherish love, joy and hope we all share. Wish every day, wish every day. It goes for you, it goes for me, for everyone to be happy and free. Wish every day, I wish every day could be like Christmas. Wish every day, I wish every day could be like Christmas. Fabrizio Faniello mek u Wish Every Day Could Be Like Christmas. Apparti diski tal-Milied, però f'dawn il-jiem tal-festi tfaċċat ukoll kanzunetta oħra li faċilment nistgħu naħsbu li oħra tal-Milied, ngħidulkom id-dritt tal-ewwel ħsibt jiena. Qed nirreferi għal qalb tad-Deheb, il-kliem ta' Ċombo Ħaġar u l-mużika ta' Mnikkta, interpretata minn numru mdaqqas ta' kantanti bħala ċelebrazzjoni tal-50 anniversarju ta' Malta Repubblika ftit tal-ġranet ilu fit-13 ta' Diċembru ta' l-2024. Viċin aħjar milli jimbiet Għax tkun qed titlef ma jfissirx intlift. Tħalli l-ħadd jibqa' fil-ama, Ara fil-waqt xerret it-tama. ma ġara xejn, ħabib kemm ingrift. Kulħadd l-istess bejn art u sħab, qatt insiru irmitu trab. Xinħallu rajna kif kollox sejjem.
Sakaru ħares għati jurot Sedda il-għada qassam il-frott Kejjel il-ferħ mill-oli mux mit-tul Qalbek tberriġ, taqtax il-gost Jekk warbu omers il-oppost Jekk kollan ċedu biċċa naslu żgur Id-muħat jaqa minn xfara jnejna Meta ta' ġewwa ma jibqax ħdejna Xinħallu rajna kif kollox sejja Kif kollox sejja Dem nandu jkollu l-istess kunjom L-istess kunjom Fa' kull atfall fil-bennina Kolla jġibulek qalbek ġuntlina Għati lajnuna lil-min għandu bżon Ma ninsewx li nejxu darba Il-ħajja qaf li taħrab ħarba Xinħallu rajna kif kollox sejjer Qalb tad-Deheb hemmhekk minn diversi kantanti mhijiex diska tal-Milied din, imma ħarġet fi żmien imleniet għax ħarġet brabta mal-50 anniversarju tar-Repubblika ta' Malta. U allura naħseb li taħfruli jekk ħsibta anke kanzunetta tal-Milied u meta tinkludija mal-oħrajn kollha fil-verità ma tisgarrax veru. Fl-aħħar biex nagħlqu din it-taqsima għandna recording ġdid ta' Silent Night, iva mhux olejl ta' skiet, ma' bl-Ingliż Silent Night minn Christine Dalli, illi kellna okkażjoni nisimgħuha l-vuċi anke sabiħa tagħha drabi oħra waqt mużika mod ieħor matul din is-sena u naħseb anke fil-programm tal-ġimgħa d-dieħla nerġgħu nisimgħuha għax għandha anke recording ġdid. Dan l-arranġament ta' Silent Night huwa għall-orkestra u l-vuċi ta' Christine Dalli minn Patrick Hamilton u ġie pubblikat minn Decca Records Publishing tal-Renju Unit. Hawn hija Christine Dalli. Silent night, holy night, all is calm,
U bil-vuċi ta' Kristina li tinterpreta mekka il-Silent Night, għana ġena f'tmim ta' tini parti ta' mużika ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant tal-lum. Jiena nfakkarkom illi hawnhekk namlu kurzita f'din it-tieni parti, ġifieri jien ikolli mistoqsija, imma jekk int li qed tismana għandek mistoqsija, naturalment ma tkunx taqsam mal-milied għal-ġimgħat li ġejjin, tista' tagħmel kuntatt miegħi permezz tal-website personali tiegħi li ssibuha fuq tonisant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti ta' mużika ieħor issa drajna li kolna l-album tal-ġurnata u ma jistax jonqos li għandna album illum ukoll u l-album tal-lum huwa Ninni ta' The New Victorians. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin, ħalli nalbiki għaxa aħna midinbin. Ejjew, ejjew, janġli mis-sema mija mija, araw lil min ħalakom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin, ħalli nalbiki għax aħna midinbin. Ejjew taraw b'għajnejkom dan Alla kbir tal-ħnina, bambin sabiħ u ħellu, ninni ġol bennina. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin, ħalli nalbiki għax aħna midinbin. Ejjew araw warajja f'kemm faqar f'kemm tbatija, is-sit ta' kollox twieled bin Alla il-Messija. Ninni la tibki xizjet, ninni Ġesu bambin, ħalli nalbiki għax aħna midinbin. Ninni la tibki xizjet hemmhekk il-kanzunetta li tagħti jisimha anke l-album Ninni ta' The New Victorians u fl-aħħar waslet l-edizzjoni tal-Milied għal mużika ieħor ukoll u din is-sena kif għedtilkom għandna album tal-Milied u wieħed mill-isbaħ kolli ngħid ukoll. Ħanisimgħu silta oħra minnu mill-ewwel imbagħad inkompli ngħidilkom aktar dwaru. Din mingħand The New Victorians mill-album tagħhom Ninni, l-album tal-Milied, jisimha Ġesu ħelwa tarbija. Oh Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott l-imħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. Wow, babba, wow, wow, babba, wow, wow, babba, wow, wow, babba, wow. Kemm intħelġet
Ġesu ħelwa tarbija mek mill-album Ninni ta' The New Victorians. U jkolli ngħid li ħafna drabi l-għanijiet tal-Milied jaqgħu f'żewġ kategoriji anka kif smajna aktar kmieni waqt il-programm Illum. Għandek dawk li huma ordinarji jew repetittivi ħalli ngħidulhom hekk mingħajr ma forsi nkunu dispreġattivi żejjed, jew nkella attentati sinċira li forsi ma jirnexxux daqshekk fis-sens illi ma jibqgħux jindaqqu matul is-snin. Fortunatament, hemm tal-anqas kategorija oħra u hija dik il-kategorija tal-Milied illi hija kanzunetti u għanijiet interpretati b'mod straordinarju. U ċertament illi l-album tal-Milied ta' The New Victorians fil-fema tiegħi jidħol f'din il-kategorija. Isimgħu din il-verżjoni tagħhom ta' għanja li m'għandix għalfejn ngħidilkom x'inhi, imma tagħhom jisimha qed joqrob il-Milied. Mill-album Ninni ta' The New Victorians, l-album tal-Milied li smajna hawnhekk is-silta minnu li jisimha qed joqrob il-Milied, indubjament bażata fuq White Christmas. U tifmu allura x'kont qed nipprova ngħid qabel ma daqqejtilkom. L-album kien irrekordjat live fil-kappella ta' Bir Miftuħ mingħajr udjenza u inħareġ fuq Spotify fl-14 ta' Novembru ta' din is-sena l-2024. Apparti żewġ videos fuq YouTube ta' siltit minnu, kellna nistennew sa' xi ftit tal-jimilu biex ikun disponibbli wkoll fuq vinyl u hija edizzjoni speċjali ħafna u sabiħa immens ikolli ngħid. Ħansemmakom aktar minna. Din jisimha qed jinfirex mal-widien. In excelsis Deo, gloria.
Excelsis Deo. Qed jinferex mal-widin mill-album Ninni ta' The New Victorians għana ġena f'tmim ta' edizzjoni oħra ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Għana nerġgħu ta' ġimgħa d-dieħla għall-edizzjoni li jmiss li tkun is-700 waħda ta' Mużika Ieħor, tkun l-aħħar waħda wkoll għal din is-sena l-2024. U allura sakemm niltaqgħu dakinhar jiena nawguralkom milied u l-festi tajba, jekk qed tisimgħu naturalment il-programmi xandar fuq Campus 103.7 dan qed joħroġ propju qabel il-milied, u jekk qed tisimgħu il-poddata u l-festi għaddew, jiena Toni Sant bħal dejjem minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa. Mużika Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.